Se nieħdu kull pass meħtieġ sabiex nipproteġu in-negozju u l-ħaddiema. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa li kellu mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD fejn ġiet diskussa s-sitwazzjoni tal-kriżi fl-Ukrajna u x'impatt indirett se jkollha fuq pajjiżna. Il-Prim Ministru hawnhekk tenna l-impenn ta' Gvern Laburista sabiex iżomm is-sitwazzjoni stabbli b'mod partikolari fejn jidħlu s-setturi tal-enerġija, tat-trasport u anke l-importazzjoni taċ-ċereali. Konna u se nibqgħu viġilanti. Sakemm nibqa' f'din il-kariga, il-messaġġ tiegħi huwa wieħed ċar. Irridu nieħdu kull pass meħtieġ biex nipproteġu lin-negozji u lill-ħaddiema tagħhom dak li għamilna fil-pandemija mhux se nissugraw issa. Il-Prim Ministru semma l-għajnuna li ngħatat u se tibqa' tingħata lill-għexieren ta' bdiewa u braħħala. Fil-fatt bħalissa għaddejjin diskussjonijiet mal-Ministeru tal-Finanzi u l-Ministeru responsabbli għas-settur tal-Agrikoltura biex ngħinu lill-importaturi f'dan is-settur jiżguraw provvista ta' qamħ għal 6 xhur. Dan sabiex inkunu nistgħu niżguraw il-provvista. Jiġifieri aħna se nkunu pajjiż li se jkollna f'dan ir-rigward ukoll security of supply. Fil-Berġa ta' Kastilja, Dr. Abela semma s-sanzjonijiet li bħala Unjoni Ewropea imponew fuq ir-Russja u qal kif il-priorità hija sabiex ma tiġix milquta l-komunità kummerċjali f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li s-sitwazzjoni hija waħda urġenti u għalhekk ma hemmx lok ta' politika partiġjana. Mal-imsieħba soċjali il-Prim Ministru spjega li f'pajjiżna hawn 1100 ċittadin Ukren u li sa issa Malta rċeviet 31 applikazzjoni għall-ażil. F'messaġġ ta' serħan il-moħħ, Dr. Abela qal kif il-mita bħalissa għaddejja wkoll b'operazzjoni sabiex pajjiżna ma jkun suġġett attakki online magħrufa bħala cyber attacks mir-Russja. Dwar is-settur tal-avjazzjoni Robert Abela qal kif fl-Ukrajna hemm ajruplan maqbut irreġistrat f'Malta u tenna s-sanzjonijiet li hemm sabiex ajruplani mir-Russja ma jiġux f'Malta lanqas b'charter. Il-Prim Ministru rrefera l-4 pakketti ta' sanzjonijiet mill-Unjoni Ewropea fosthom wieħed addizzjonali li ra sanzjonijiet fuq prodotti tal-azzar u ħadid mir-Russja. Fuq dan, Malta mhux se tkun affettwata. Ir-Reġistru Malti għan-negozju wkoll għaddej b'eżerċizzji ma' kumpaniji li għandhom rabta mar-Russja u kif żewġ kumpaniji f'Malta nqabdu fis-sanzjonijiet għal kif għaddejja ħidma sabiex l-assi ta' dawn jiġu iffriżati anke minħabba li ma jinsabux f'Malta. Il-Prim Ministru anke fil-preżenza tal-midja għalli sa issa ma hemm l-ebda individwu Malti msemmi fil-lista tas-sanzjonijiet. Robert Abela teqna l-pożizzjoni ta' Malta fejn tidħol in-newtralità u għal kif il-Gvern Malti se jibqa' jwassal il-messaġġ favur il-paċi.